Ftehim ta' kollaborazzjoni bejn Fgura United u l-Fondazzjoni Inspire mill-ewwel ħalla l-frott kif il-klabb tat-tieni diviżjoni introduċa fil-klabb lil Christian Kurmi. Iż-żagħżugħ ta' 23 sena li għandu l-kundizzjoni tal-awtiżmu ilu għall-aħħar snin joħloq cartoons differenti u jippubblikhom fuq YouTube. Issa se jkollu l-opportunità li joħloq cartoons dwar it-tfal li jattendu fin-nursery tal-klabb fil-kategoriji ta' taħt il-5, 6 u 7 snin. Eċitat, tant li qabel din l-intervista saħansitra ħejja karikatura, Christian Kurmi jispjega kif din kienet dejjem ix-xewqa tiegħu. Konna cartoons meta konsaj, u bdejt ngħid nixtieqna minnhom. U mbagħad skopri kif, bdejtna minnhom fuq YouTube. Issa taf li għandek daw il-mijiet ta' tfal bil-ġenituri tagħhom kollha qed jistennew anke l-cartoons li jmissu hekk kif qed tħares lejn l-esperjenza hekk. Li dan cartoon ċifera sabiħ u ġobhom, and I'm looking forward to make more for them. Larkin Bonici, wieħed mill-Viċi Presidenti ta' Fgura United li jiffakar ħidma tiegħu fuq in-nursery tal-klabb u l-iżvilupp taż-żgħażagħ, iddeskriva lil Christian bħala l-opportunità biex il-klabb jolqod żewġ safar b'ġebla waħda fejn it-tfal jitgħallmu b'xi ħaġa li toġobhom u fl-istess waqt jippromuovi l-inklużjoni soċjali. Sempliċement football nursery qed nippruvaw nitrasformaw ruħna fi football school. Biex nagħmlu dan, iktar milli nipprovdu coaching, qed nippruvaw nipprovdu education, iktar milli ikonna coaches, qed nippruvaw li jkollna edukaturi. Wara li ħareġ l-ewwel kartun u ntlaqa tajjeb kemm it-tfal kif ukoll mill-ġenituri tagħhom, il-klabb jippjana li matul l-istaġun ikollu serje ta' cartoons.